Avukati difensuri f'waħda mill-kawżi dwar l-istarijiet talbu l-espert ewlieni fl-inkjest tal-Maġistrat Gabriel Lavella li l-Landiż Jeremy Harbinson jitla' jixhed fil-Qorti Maltija dan wara li tlieta filgħodu l-qorti mmexxiha l-Maġistrat Rachel Montebello ikkonfermat li Harbinson ma jistax jiġi jixhed f'pajjiżna. Dan anke kif ir-rapport ta' One News ġurnata qabel skont rikors li iddaħħal mill-avukat tiegħu Peter Fenech fejn għad li ma jistax jiġi Malta biraġuni li tinġib tkun li martu imarida. Hawnhekk l-avukat Gianella De Marco innutat li l-fatt li l-ebda espert fil-inkjesta li swit lil pajjiż ma' 11 miljun euro ma jrid jixhed inkwetanti. Intqal ukoll il-kontro eżami f'dan il-każ ta' kompilazzjoni ta' evidenza m'għandux jiġi ridott għal video conferencing. L-avukati reġgħu fakru li Harbinson kien il-persuna responsabbli mill-koordinazzjoni tal-esperti kollha għar-rapport tal-inkjesta li fuqu kienu ibbażati l-ordnijiet ta' friżar tal-persuni li tiffaċċjaw il-proċeduri, inkluż l-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Meta l-qorti staqsiet minn fejn hu Harbinson, il-prosekuzzjoni ma kienx taf twieġeb mill-ewwel u wara il-verifiki qalet li hu mill-Irlanda ta' fuq. F'din l-istess seduta xedt l-eks deputat nazzjonalista u avukat tal-Għaqda Repubblika Jason Azzopardi li fil-qorti ippreżenta 3 kopji ta' rapporti li qal li huma mill-2015 huma tal-Malta Enterprise. Meta mistoqsi mill-avukati difensuri Azzopardi qal li hu qatt ma ra dokumenti oriġinali u li dawn kien irċevjhom b'email. Għal bosta drabi Azzopardi qal li ma tantx jista' jagħti dettalji biex ma jikxifx l-identità ta' dawk li għaddowlu dawn id-dokumenti. Qal li dawn id-dokumenti jinsabu għand il-Malta Enterprise iżda mistoqsi fejn eżatt Azzopardi ġab skuża u qal li jekk jgħid jispiċċa jikxef l-identità ta' dawk li tawhomlu.